Inselmilkom. Illum l-4 ta' Marzu nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju mmexxija minn Patri Terence Spiteri, Patri Agostinjan li ġie ordinat saċerdot 8 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jgħid li bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Aħna bħala nsara lesti li ta' kuljum nagħmlu sagrifiċċji żgħar biex inservu lill-oħrajn. Għodba tajba l-kulħadd, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jieħud nirringrazzjaw mulej tal-ġurnata tal-qiegħed jagħtina, nitolbuh ikompli jgħinna fil-ħajja tagħna. Ħalda koll nagħmlu fil-ħajja tagħna ikun bħala qotja, bħala qadja għal xulxin u mhux biex nidru aħna, biex inkunu aħna fiċ-ċentru ta' kollox, ma biex ikunu fil-ħajja tagħna li jidher f'isimna. U li kif dan l-Ewkaristija ntorbu maħfra l-mulej għan-nuqqasijiet tagħna. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li dejjem toffrilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħares mulej lill-familja tiegħek u żomm sħiħ fiha t-tagħlim li għad tikseb bl-emejjel tajba tagħha. Ibqa' farraġa bl-għajnuna tiegħek sa ma twassala fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. L-edewwa tal-profeta qalu: ejjew nonsbu nasba lil Ġeremija għax il-liġi ma tonqosx lill-qassis, lanqas qal lill-għaref jew il-kelma lill-profeta. Ejjew noqtluh bil-sinna ma nagħtux każ ta' kliemu. Għati widen mulej, isma' kliem dawk li huma kontrija. Jaqgħu il-ġid jitħallas bid-deni, għax huma ħafru ħofra l-ħajti. Ftakar kif jien waqaft quddiemek biex nitkellem għal ġid tagħhom biex twarrab il-kollha tiegħek minn fuqhom. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien: mulej fit-tiba tiegħek eħlisni, mulej fit-tiba tiegħek eħlisni. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija, għax int il-qawwa tiegħi. Fidejk jien nerħi ruħi, int teħlisni mulej, Alla tas-sewwa. Mulej fit-tiba tiegħek eħlisni. Għax smajt l-għajdut tal-kotra fuqi, biża' minn kullimkien madwari, jiftehmu bejniethom kontrija, jonsbuni biex jaħduli ħajti. Flimkien, mulej fit-tiba tiegħek eħlisni. Imma jien fik nittama mulej, jien ngħidlek, Alla tiegħi int, fidejk hi xortija, eħlisni minit l-edewwa, minit dawk li joħduha kontrija. Flimkien mulej fit-tiba tiegħek eħlisni. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej,
Min jiġi warajja jkollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien u għawtila lejn Ġerusalem, fit-triq Ġesu sejjaħ l-12 weħidhom madwaru u qalilhom araw, issa aħna tilgħin Ġerusalem u bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba. Dawn jaqtawilu għal-mewt. Jerħuh f'idejn il-pagani biex jiddieħku bih u jagħtuh is-swat u jsalbuh u fit-tielet jum iqum. Imbagħad resqet leħ u lid Zebedew flimkien ma' wlieda u nxteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsija? U jqaltlu ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġeb, ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbuh il-kalċi li se jkolli nixrob jien? Qalulu għandna. Qalilhom il-kalċi tiegħi tixorbuh iva, imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom hi mħejja minn missieri. L-10 l-oħra meta semgħu dan inkurlaw għaż-żewġ taħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom tafu intom fost il-pagani il-kapijiet qegħdin biex jikmandawhom u l-kbarat biex iħaddmu fuqhom is-seta'. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun l-sir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-paġna tal-Vanġelu tal-lum tpoġġi qudiemna domanda essenzjali. Għalli ma' motivazzjoni, għalli ma' skop qiegħed ngħix, għalli ma' skop qiegħed naqdi, qiegħed naħdem. Qiegħed naħdem biex nagħmel isem biss, biex nilħaq f'postijiet fejn ikun hemm xi ħadd li jista' jaqdini u li jkolli kariga għolja, u allura jiena nkun fiċ-ċentru ta' dan kollu li l-ego tiegħi ikun l-iktar ħaġa importanti, jew li naqdi u li nħobb lil ħadd ieħor, ma li nħobb u naqdi lil ħadd ieħor bl-umiltà, bl-imħabba. U għalhekk f'din il-paġna l-Vanġelu naraw dan l-aspett tal-ambizzjoni. L-ambizzjoni fil-ħajja tagħna li kull wieħed u waħda minna ikollu imma l-mod ta' kif jiena qiegħed insarfu fil-ħajja tiegħi. L-ambizzjoni biex naqdi u allura biex nwassal il-Kristu lill-oħrajn, jew l-ambizzjoni biex jiena nkun nista' nidher, nkun persuna li kulħadd jista' jaqdini. U allura ejjew nħallu din il-paġna l-Vanġelu tinżel fil-qalb tagħna u tagħmel il-frott fil-ħajja tagħna. U meta nkunu qegħdin ngħixu l-ħajja tagħna u nirriflettu fuq dawk l-azzjonijiet li nagħmlu, nistaqsu lil nfusna għalli ma skop qiegħed ngħix, għalli ma skop qiegħed naħdem biex naqdi jew biex nħalli l-ħadd ieħor jaqdini.
Uti eżis, Ġesu Kristu ġi fid-dinja biex jagħti ħajtu b'fidwa l-kotra. Nitolbu lil missierna tas-sema biex aħna wkoll nofru ħajjitna għas-salvazzjoni ta' ħutna filwaqt li nwiġbu flimkien mulej salva l-mifdijin tiegħek. Mulej salva l-mifdijin tiegħek. Għal-komunitajiet insara biex iqisu bħala privileġġ id-don li jaqdu lill-foqra ta' żminijietna nitolbu. Mulej Salva l-mifdijin tagħna. tiegħek. Għal dawk li huma akkużati, ikkundannati u torturati inġustament f'pajjiżi fejn id-drittijiet tal-bniedem huma disprezzati. Nitolbu. Mulej salva l-mifdijin tiegħek. Għall-ommijiet biex fil-missjoni qaddisa tagħhom jitolbu għal uliedhom il-veru ġid tas-sliem, konvinti li inti tagħti widen għat-talba tal-qalb tal-om. Nitolbu. Mulej salva l-mifdijin tiegħek. Għalina biex nitalmu nieħdu l-aħħar post u nuru ferħ għas-suċċessi ta' ħutna. Nitolbu. Mulej salva l-mifdijin tiegħek. Ejjew fi skitt ta' qalbna nagħmlu t-talba personali tagħna lil Mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dawn it-talbiet tagħna u ibqa' dejjem agħtina l-għajnuna tiegħek għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħina tiegħek Mulej ħares lejn il-vittma li sejrin nofrulek u għall-qima li qegħdin nagħtuk u rina t-tjieba tiegħek. U ħolna mill-irbit ta' dnubietna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li għaddi, hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-anġli u qaddisin kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-Mulej, Osanna fil-għoli ta' smewwiet.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' rat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Uti, dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana jinto, Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek kien tifdejtna. Għalhekk aħna nudam b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u roddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li naħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqadsa u Malla Marija, mal-Ors tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-beberija tiegħek sambilu tad-dinja. Għamel magħhom infaħru kun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Jew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja inna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja inna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
U danu l-ħaruf ta' Alla, dan dak li jneħħi d-dnub tad-dinja. Dan huwa t-tama tal-ħajja tagħna. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisqolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jilbis kelma waħda u ruħi tkun fejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dan is-sagrament imqaddes bħala ran tal-ħajja ta' dejjem. Għamel li jkun għalina ta' għajnuna għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Roddu ħaj lill-Alla.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twiet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżinata kol-jum matina l-lum, għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la d-daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżinata kull-jum matina l-lum, għafrinna d-nubietna palma naħfru minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Qabżna kuljum atina llum, għafrinna dnubietna, palma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Qabżna kuljum atina llum, għafrinna dnubietna palma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-5 misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Obżna kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna pa' nafru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna.
U Ġesu tiegħi aħfrina dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u ġena l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik li lek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva, li lek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmugħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament li Ġesu imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Obżina ta' kuljum matina l-lum frinna dnubietna palma nafru minnu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa u Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-tajja tas-sema,
Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Jitolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u l-Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Ġusepp arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. Ninformawkom li fuq il-website knisja.mt/eżerċizzi 2021 wieħed jista' jara wkoll il-lista ta' fejn se jsiru eżerċizzi spiritwali matul dan ir-Randan fil-paroċċi f'Malta. Hemm ukoll il-lista tal-eżerċizzi li qed isiru online. Infakrukom biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Insellmilkom.